tagħna raba tiġrija hija il-tazza San Francisco hekk din it-tazza tant maħbuba għal żwiemel tal-klassi Koper propju hawnhekk f'din l-okkażjoni għandna 12 żiemel parteċipant bin-numru 1 Clarito, 2 Petrus Duvivier, 3 Devil Somolli bin-numru 4 Dreamed Victory, 5 Revenge Alone, 6 Desir Laduv, 7 Tasco bil-numru 8 Freddy Melon, mit-tieni fil-lira numru 9 ta' Uranium Desarcad, 10 Jota Dream, 11 Nimbus Bieregard, 12 Duke Dofora hekk bidu uffiċjali propju minn issa din il-finali fuq distanza ta' 2140 metru hekk bidu veloċi mal-naħat ta' barra għal dawk li huma il-żiemel Desir Laduv, aktar il-ġewwa minnu Devil Somolli hekk inexxielu jieħu il-kmand immedjatament b'Julian Farrugia jiddefendi il-pocket ta' wara hemmhekk permezz ta' Petrus Duvivier, però fuq quddiem ukun Rodnigat permezz ta' Devil Somolli jieħu l-kmand hekk kmini f'din it-tiġrija Desir Laduv, wieħed mill-aktar żwiemel veloċi mal-karozza tatlu Sean Portelli il-tieni pożizzjoni għali hemmhekk wara dar il-leader. Mbagħad nsibu lil Petrus Duvivier Clarito kif ukoll dak li huwa il-żiemel hemmhekk Tasco jokkupa bħalissa il-ħames pożizzjoni segwit minn naħa tiegħu minn Freddy Melon flimkien ma' Charlton Gauci. Mbagħad insibu hemmhekk lil Revenge Alone li tinqala 2 fuq in-naħa ta' barra, ma' naħa ta' barra tagħha wkoll 3 din id-darba fuq in-naħa ta' barra għandna lil Uranium Desarcad ta' Kert Saliba, ma' naħa ta' ġewwa ta' daw Jota Dream ta' Christian Sherry biex l-aħħar pożizzjonijiet ikunu għal Nimbus Bieregard ta' Clifford Kalleja u Duke Dofor ta' Redent Magro li wkoll jinqala mal-naħat ta' barra biex jibda wkoll tila bħal solitu tiegħu hawnhekk meta dawn iż-żwiemel nista' ngħidu hekk daru l-ewwel 1000 metru ta' din il-tiġrija dejjem Devil Somolli hawnhekk fuq quddiem ritmu nistgħu ngħidu hekk veloċi immens għal dawn iż-żwiemel tal-klassi Koper u dejjem il-żiemel ta' Rodnigat hawnhekk Devil Somolli minn dak li huwa Desir Laduv fuq quddiem, mbagħad għandna lil Petrus Duvivier b'dak li huwa Charlton Gauci itella lil Freddy Melon hemmhekk 2 fuq naħa barra fil-mikxuf. F'din il-fażi fir-raba' pożizzjoni Clarito man naħa tar-rejl fil-5 post, mbagħad Duke Dofor ta' Redent Magro tila tajjeb hemmhekk fis-6 pożizzjoni dejjem 3 fuq il-naħa ta' barra biex bekk dawn iż-żwiemel ser jaffrontaw issa l-aħħar 700 metru hawnhekk ta' din it-tiġrija. Il-Tazza San Francisco hawnhekk dan huwa il-kampjonat organizzat għal żwiemel tal-klassi Koper fejn kif qegħdin taraw Devil Somolli jkompli jkabbar il-vantaġġ din id-darba għal madwar 3 tulijiet minn dawk li huma Freddy Melon kif ukoll Duke Dofor hawnhekk tiġrija li nistgħu ngħidu hekk kienet waħda veloċi tul il-distanza kollha b'Devil Somolli jipprova iżomm il-vantaġġ hawnhekk li kellu però jonqos għal żewġ tulijiet biss minn dawk li huma Freddy Melon u Duke Dofor li issa joqorbu sew lejn il-żiemel li qiegħed jillidja Rodnigat jipprova jasal imqarsa dritt finali hawnhekk bil-lead tiegħu biex imbagħad jipprova jittanta xordi hawnhekk bi sprint finali biex jilqa' l-attakk ta' dak li huwa Duke Dofor, Devil Somolli hawnhekk u Rodnigat minn Duke Dofor ta' Redent Magro, Devil Somolli u Rodnigat għadhom fuq quddiem btul minn Duke Dofor hemmhekk u jkun Rodnigat infatti joħroġ rebbieħ. Rodnigat u dak li huwa Devil Somolli rebbieħ f'din il-finali sa ngħidu hekk mill-bidu sal-aħħar fuq quddiem bil-żiemel Duke Dofor ikollu jikkuntenta bit-tieni post wara tiġrija straordinarja għalih kollha fit-tlieta fuq in-naħa ta' barra, Freddy Melon fit-tielet pożizzjoni u r-raba' post għal dak li huwa Petrus Duvivier. This is the official result of the St. Francis Cup final. First victory in Malta for horse number 3, Devil Somolli, driven by Rodnigat. In second place, horse number 12, Duke Dofor, driven by Redent Magro. Third for horse number 8, Freddy Melon, driven by Charlton Gauci. And in fourth place, horse number 2, Petrus Duvivier, driven by Julian Farrugia. Horse number 4, Dreamed Victory, was disqualified. X'ħatajdlu d-dadiħi? Inħobbok. Illa, din isba' minn congratulations. Ux veru, Rodney? Mela. Rodney, Devil Somolli, żiemel li nxtara meta kienet biss kellu 3 snin. Ġi għaw Malta u reġa' lura Franza u sar ġi għaw Malta biex kellu jirbaħ din l-ewwel tiġrija propju f'din il-finali. Hija żiemel kwalità għandu ġa klassi tajba ħafna, ġiet il-klassi. L-aħħar ġiet li ġara bdejt nieħu rejl l-ewwel bdejt nislowjaħ. U t-tieni elf ma kien jitla ma kienx jaqleb il-change of speed tiegħu.
L-lum deċidejt jek nħorrejlet t-tiġrija ma naqtalix nibqa nsuq bieħ. Iż-żimel ħa pjaċirek għax iż-żimel pejs għandu spiċċa tajab ħafna fl-aħħar. Fil-fatt inti kont fuq quddiem u forsi ma kontx qed tirrealizza x'kien qed jiġri warajk. Iż-żwiemel warajk apparti żiemel li kellek eżatt ma darek kienu il-bot kien hemm żiemel li spiċċa fit-tieni post qrib ħafna tiegħek, però kellu ħafna u ħafna tulijiet warajk fil-bidu, ġifieri naħseb it-tattika li użajt li tmur on speed iż-żewġ dawriet kien eżatt il-fattur importanti li rnexxilek ukoll tirbaħ din it-tiġrija għaliex setgħu kienu differenti. Ejja żimel ma kebbibtux ħallejtu bil-pejs tiegħu u ħa pjaċir. Nifraħlek Rodni nifirħu l-sidin ta' dan iż-żiemel sinjuri rebbieħ f'din it-tazza San Franġisk. Riservata żwiemel tal-klassi Koper, iż-żiemel bin-numru 3 Devil Somali misjuq minn Rodni Gatt. Nistieden issa l-sit tiegħu sabiex jitla l-preżentazzjoni. Arraba post Petrus Duvivier. This is the official result of the St. Francis Cup. Winner horse number 3 Devil Somali driven by Rodni Gatt. In second place horse number 12 Duk Dawfur driven by Redem Magro.